Kim, il-fekruna li għandha bejn 8 u 10 snin, ħadet sehem f'ċerimonja li fiha ġie ffirmat ftehim bejn l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu u n-Nature Trust. Kim reġgħet marret lura fl-abitat naturali tagħha propju fiċ-Ċirkewwa Marine Park. Park li ġie konsolidat permezz ta' din il-kollaborazzjoni bejn l-entitajiet li ser jara investiment ta' 300,000 euro kull sena. Il-President tan-Nature Trust Vincent Attard spjega kif l-għaqda issa ser tkun tista' tagħmel monitoraġġ estensiv tas-sit filwaqt li mistennija toħroġ b'inizjattiva ta' bagi li jħarsu l-ambjent għad-dgħajjes li jsorġu fil-viċinanzi minflok iniżlu l-ankra tagħhom. Dan huwa memorandum li ħanibdew ħafna xogħol, ġifieri minn issa l qudiem ħajibdew surveys ta' il-baħar biex nagħmlu inventarju ta' kull maw u x'azzjonijiet iridu jsiru biex inħarsu nżidu anki forsi l-biodiversità. Stakeholder consultation fejn ħanitkellmu ma' sajjieda ma' tad-dgħajjes mal-Kunsill Lokali mal-Gold Zone Channel biex insibu bilanċ għall-attivitajiet li għaw anki mas-sajjieda wkoll u mal-għaddasa. Marine Parks għandhom lan li jsaħħu l-biodiversità tas-sit. Fil-fatt, il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo sostna li dan il-proġett mistenni jilħaq diversi niċeċ ta' interess għat-turiżmu Malti. F'din iż-żona ta' ċirkewwa inkattru l-biodiversità u jiżdied ukoll il-ħut. Dan ovvjament ser ikun attrazzjoni għad turisti li ġu f'pajjiżna biex jozzu, id-diving li nafu li waħda minn niċeċ ta' pajjiżna li fhom qed nibnu s-settur turistiku u wkoll jawgura tajjeb għas-sajjieda illi b'mod sostenibbli kapaċi jistadu f'dawn l-akwati sabiex bekk inkomplu dejjem iżjed aħna jkollna ġawra ta' pajjiż bl-ibħra ta' nsbeħ tagħna.